Jien Prim Ministru ta' pajjiż imweġġa'. Iddikjara dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fi seduta parlamentari ta' 2 filgħaxija, momenti wara l-qtil brutali tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Fejn il-kap tal-oppożizzjoni oġbu jagħmel kummenti politiċi li huma fil-libertà tiegħu li jagħmel. U llum mhux ħanirreaġixxi politikament, Sur President. Illum ir-responsabilità tiegħi qiegħda hawnhekk bħala u fuq kollox bħala Prim Ministru ta' pajjiż imweġġa'. Il-messaġġ u l-appell tal-Prim Ministru għall-għaqda f'dan il-mument tant delikat jikkontradixxi ma' dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li sejjaħ dan id-delitt bħala qtil politiku. Ma dan huwa delitt politiku. U rridu nirrikonoxxuh, u rridu nifhmuh. Irridu iva naraw minn hawn il-qudiem sa nagħmlu. Irridu iva naraw minn hawn il-qudiem kif ħanipproteġu l-istituzzjonijiet li nistana liċ-ċittadini tagħna. Imma rridu fuq kollox naraw min ħajerfa' ir-responsabilità politika ta' dak li ġara illum. Il-Prim Ministru Joseph Muscat assigura lil forzi tas-sigurtà tal-pajjiż biex jagħmlu użu mir-riżorsi kollha u sansitra jaħdmu flimkien mal-FBI u esperti barranin li qed jaslu pajjiżna wara li l-Gvern Malti jagħmel kuntatt kemm mal-Gvern Amerikan u kif ukoll ma' gvernijiet Ewropej malli seħħ id-delitt. Mod li ħadd ma jkollu liċken dubju li f'dal pajjiż ħadd ma joqtol lil ħadd u jgħaddija lixxa. Li f'dan il-pajjiż verament ir-rule of law, l-istat tal-liġi qed hemmhekk biex jipprevali. Għalija dan huwa mument, Sur President, li l-fuq minn politika huwa mument li nista' niġi hawnhekk b'elf skuża legali għaliex ħaġa tista' ssir u ħaġa oħra ma tistax issir. Nemmen li hemm sens komun li għandu jipprevali, nemmen li hemm sens komun li nistgħu insibu f'din il-Kamra mill-ġdid fil-konfini tal-liġi li ma neħdux aħna l-liġi f'idejna. Il-Prim Ministru li diġà ddikjara li mhux se jistrieħ sakemm ikun jaf min qatel lil Daphne Caruana Galizia appella kontinwament biex f'dan il-mument il-pajjiż jingħaqad. Li l-iktar li kitt lil qid jew idejn malinni li kienu wara dan id-delitt huwa li jsibu pajjiż maqut. Il-Prim Ministru ta' wkoll il-kondoljanzi tiegħu lill-familja ta' Caruana Galizia. Iħossu bħalissa li jista' jkun il-familja tirreaġixxi brabi għall-kliem tiegħi. Ma ntihomx tort u mhux ħanoħodha kontrihom. Imma naħseb huwa fid-dmir tiegħi bħala ċittadin illi inwassal il-kondoljanzi tiegħi. Wara seduta parlamentari, il-Prim Ministru stieden lil Adrian Delija għall-laqgħa li saret fil-bini tal-Parlament. Joseph Muscat talbu biex jiltaqgħu biex jinstab konsens dwar inkjesta indipendenti li tkun magħmula min nies ta' fiduċja taż-żewġ partiti.